ħubeħu u għadilhom Marija. Ara, dan se jġib il-waqgħa. It-tielet dulur. Marija titlef lill-Bina Ġesu wara 3 ijiem ta' dulur issibu fit-Tempju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema, jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb. Marija min-naħa tagħha bħala l-ħarriesa tal-memorja ta' Alla Mamħaddin. Marija hija dik li tħares lejn il-misteru ta' Kristu bil-ħarsa tagħha, bil-ħarsa ta' dik li fiha titmisser il-ħajja. Mhux biex iżżomm għalja ħalli kieku xi proprjetà esklusiva tal-Ispiritu Santu. Amen. L-ewwel dulur, il-profezija ta' xmum il-preżentazzjoni ta' Ġesu.
Għalin l-Evanġelju skont San Luqa. Issa osi, tista' tħalli l-ħaddej tiegħek imur fis-sfiem. Skont kemmtek għal xi xajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li inti ħejjejt għall-popli kollha. Dawn biex daw il-ġnus, il-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu nisbar waqt dak kien kien jingħaxħu. X'mu bekom u għandilhom majja. Ara, dan se jġib il-waqgħu il-tnobbija fil-kultura. Marija, il-ħajja fil-fer ikollu marka ta' nikets u fil-nikets ikollu xraħa ta' ferħ. Għalhekk nofrulek it-tifkiriet kollha tagħna. Għamel li jkunu għalina mhux biss maħżen ta' memorji, imma wkoll riżorsa.
Marija titlef fil-bina Ġesu wara 3 ijiem ta' dulur issibu fit-Tempju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-demm u tweġibiet tiegħu. Kif raf instamtu u ommu qalet: Ibni, dan għaliex għamiltilna hekk. Ara, missierek u jiena konna qegħdin nfittxuk, qalbna maqsuma. U għallhom: u xiex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jiena għadni nkun żgħaħriju ta' missieri, iżda kliebhom ma fehmux. Imma wkoll il-ħajja moħbija kollha ta' Nazaret kienet mistoqsija u misteru li kontinwament joħroġ mill-kontroll tagħhom biex tikber dak-kun tas-sew li beda Alla u l-Bejbel. Nitolbu, ħabibna ma dak il-vuċi u ġewwa kollha li jismuha. Għamel il-post il-kasa fanija Missiena li jinti tismewih, jitqaddes ismek, jiġi salvanat.